L-ewwel nett ġifieri tixxokkja ruħek illi dan ma jipprova jimpjega ruħu, raġuni għalfejn ma jimpjegawx għax qiegħed fil-politika. Flok jirringrazzjawh dal-kumpaniji illi skużawna nkellimkom il-kumpaniji, kieku ma kienx hemm il-politiċi, laqas hemm il-kumpaniji, ma nafx nirrealizzaw di, bis-saħħa tal-politiċi hemm il-kumpaniji għax ikun ġungla għandna. Pep, mhux huma biss ta'. Anka l-familji tagħna, anki t-tfal tagħna ibagħtu għax aħna din fil-politika. Min jaf kemm jiġu buljati t-tfal tiegħi huma fil-politika, jien fil-politika huma m'għandhom xaħtu. Tifla tiegħi 14 sena, l-oħra ta' 19. Ibagħtu magħna, il-familja tagħna, min jaf kemm ommi u missieri. Għaliex aħna forsi nkunu in it, jiġifieri nkunu fiha, però dawk ta' madwarna li għaliex jiġu minna jibgħatu wkoll. Jiena l-David nsellimlu minna u nirringrazzjah tax-xogħol trement li għamel u għad fadallu x'jagħmel. Għamel punt ukoll tajjeb David u nirringrazzjah minn hawn li għandu xewqiet tiegħu personali imma ma ġiex jgħidhom fuq it-televiżjon bħal m'għandin. L-għażliet tiegħi mort nivvota u tajt il-wan tiegħi il xi ħadd mill-kandidati imma għandi għalfejn niġi fuq xara ma nkun ngħid il-min ħa nivvota għada jew il-min nivvotajt. Mela. Naħseb dik hija il-maturità politika tagħna responsabbli. Qabel ma ngħaddu għal min se jkun minflok David, imma hemm ukoll punt illi id-deputati ma jistgħux jgħixu bil-paga ta' deputati u ġifieri bir-rispett kollu di xi ħaġa li l-gvern li jidja f'dal-każ irid jirranġa immedjatament. Xi ġifieri deputat għandu litteralment ġifieri pocket money. Pocket money jitħallas, issa mhux hekk biex ninsultaw minnhom ir-rassenja wkoll biex iktar ġifieri nġibuhom, in-nies ħarsu lihom sew u dawn komplu nżidulhom dawn l-affarijiet. Ġifieri jiena li David se li fnieh ħabad il-biċċa xogħol. Kieku għandna full time pereżempju nies li jażlu avukat bir-rispett kollu, tifimanti li avukat fil-għaxija jgħaddi l-liġijiet u fil-għodu jmur jiddefendi lil dawk. In-nies. Ħalli nispjega. Jiena m'għandix dubju, illi l-aktar nies kompetenti li jistgħu jkunu kompetenti bħala lawmakers huma dawk in-nies li jgħixu propju l-liġi. Iva. Ġifieri ħanieħdu eżempju, Dr. Jason Assoppardi. Naħseb illi huwa bniedem legalment kompetenti ħafna. Illi hu jiddefendi n-nies filgħodu, jgħix il-liġi fil-qrati tagħna u flaxxija jmur il-Parlament. M'għandu konflitt ukoll. Ma naħsibx ta' ġenerali. Għaliex żgur li m'għandux konflitt. Inti wieħed irid jiddistingwi bejn il-persuna illi qed jgħaddi l-liġi. U l-persuna, ġifieri Jason Assoppardi hemm avukati oħrajn, ġifieri qed nsemmih b'rispett. Mela l-Onorevoli Assoppardi fil-Parlament il-liva qiegħed jagħti l-input tiegħu biex liġi tiġi aħjar. U nerġa' ngħid huwa f'pożizzjoni biex ngħidu hekk privileġġjata illi jista' jagħti kontribut enormi ħafna iktar minn dawk illi ma jippritikaw. Ok, jkollhom paga suret in-nies. Naqbel, bla dubju ta' xejn. Għax iftakarx kampanja kienet saret kontra Lorenz Gonzi għax kien żied il-500 euro. Indubjament. Għamilna kampanja ġieta xi 5 snin ngħidu għadi. Illum naħseb illi turi illi dak iż-żmien kellu raġun. Jekk irridu. Jiġifieri kollok Prim Ministru għandu 50,000. Jekk irridu. Mnim nibdew ta' Jekk irridu l-aħjar ismijiet, ċertament dak huwa inċentiv, però aktar minn hekk, Pep, hemm xi ħaġa li hija fil-fema tiegħi iktar importanti, din l-idea li għadu kemm semma David issa, li inti għax tkun assoċjat politikament. Inti dejjem espost, irridikolat. Għaliex? U nestendu d-diffikultà tmur mbagħad għall-familji. Ġifieri jiena naf, nista' nifhem David bħala missier, jekk hemm diffikultà illi testendi u kapaċi jassorbi bniedem reżiljent, ċertament huwa reżiljenti. Però jekk imbagħad uliedu qegħdin isofru minħabba kull rispett il-pożizzjoni tiegħu, is-sofferenza fuq David hija doppja. U għalhekk jiena naħseb hemm bżonn illi f'dan il-pajjiż nikkultivaw il-kultura ta' aħwa. Jiena ħadd gost. Xi ħaġa li naħseb ħadd ma osserva. Is-sindku attwali ta' Ħattart, sindku nazzjonalista fejn il-Partit Nazzjonalista reġa' konferma maġġoranza ġab kważi 3,000 vot. Fost l-endorsers li kellu, s-Sur Cordina, nsellimlu minn hawn nifraħlu, kellu l-Onorevoli Agius De Cellis mill-Partit Laburista. Xi ħaġa sabiħa. Mill-banda l-oħra għandna l-blogger Manuel Delija illi matul il-ġurnata tal-lum kellu breaking story, skandlu, għax tfaċċa ritratt ta' Pier Portelli
il-head of media jidhirli tal-PN, ikellim il-Konrad Mizzi fil-kurutur tal-Counting Hall. Xem ħażin. Fil-kel ta' Manuel Delija huwa skandlu nazzjonali għaliex Pier Portelli illi jem lil Adrian Delija li bħalma kellu kull dritt kienet ikellem lill-Ministru Konrad Mizzi fil-Counting Hall. Dan huwa ġen. U l-poplu Malti irrid laqda. Jiena ġej mill-lokalità ta' Siġġiewi. Illum għall-ewwel darba inbidel kien sallum kien il-Partit Nazzjonalista l-ewwel darba l-Labour Party rnexxielu hemmhekk jieħdu wkoll. Però kellna kandidati miż-żewġ naħat, kellna avukata li kienet sindku għamlet ħafna ġid, tiġi l-mara ta' Frank Sajla, kellna l-viċi sindku Perit, Julian Borch, ekku, illi għamel ħafna ġid. Mill-banda l-oħra l-Labour Party jippreżenta kirurgu, il-Labour Party l-lum huwa sindku. Dawna kienu jieħdu bidejn xulxin kuljum. U għalhekk, u dak huwa li rridu naraw f'dan il-pajjiż. U mela bir-rispett Ma dik li toqgħod attent, ma tfissirx li ma niddiskutux. Aħna mhux niddiskutu. U ma nispiċċawx li għax niddedikaw tiġejdi minn ġejda. Aħna mux niddiskutu. Noqogħdu attenti niddiskutu għedina. Noqogħdu attenti Niddiskutu. Ġo, u naqafaw. Niddiskutu. Jiena kont vittma tal-mibeda. All right? Għajru l-lommi u missieri li l-ommejtin 20 sena. Tajjeb? Li kienu nies bla prinċipi. Ommi missieri x'għandhom x'jaqsmu miegħi. Għajru lill-mara tiegħi. Iċemplu li f'nofs il-lejl. Tikteb fuq it-tfal tiegħi. Di mhix mibeda, di diskussjoni. Alla ħares ngħid jien x'naf fuqhom dan nies. Għalhekk ma jridux joħorġu l-kompjuter qed iżommu evidenza kriminali. Issa ħammur lura għal David Stellini, skużani. Għax kienet taqila biex titkellem Lidja ġifieri jekk nista' Domanda mela li għalaq fuq David Stellini biex tkompli wara. Għax jiena dispiċina ħafna li sejjer David Stellini. Jiena wkoll. Għaliex huwa bniedem sinċir, ma smajtux anke diskret. Iva, jaf il-min jixtieq, imma mhux se jgħidha għax hu uffiċjal. U għamel intervista qabel għaw. Issa li sa jitlaq li da sa jitlaq għax mux qed il-laħħaq mal-ħajja. Mela aħna member of parliament into 1,300, issa bir-rispett kollu. Mbagħad xi ħadd jgħid part-time, konsulent mal-gvern, imur 3 darbit fil-ġimgħa u jieħu 20,000. Mbagħad il-gvern qal, imma jien mhux bil-fors nieħu l-parir tiegħu. Imma qed tagħtu 20,000, skużi. Part-time. Jew inkella l-backbenchers, edin jgħinuhom billi tuhom chairman u assistentem, whatever, u allura m'għandux problem. Allura qolli l-pagi taż-żewġ naħat ta' kulħadd. U ngħidu ismaħna qed nirrikonoxxu illi l-membri parlamentari tagħna qed jagħmlu biċċa xogħol siwi għal dal-pajjiż. U jridu jgħixu. Lidja. Mela, referenza għal David Stellini, nasab kien l-uniku kandidat li feraħ lill-kandidata Josiane Cutajar li ġiet eletta fil-Parlament Ewropew. U jiena ta' dak nsellimlu lil David Stellini. David Stellini huwa telfa għall-Partit Nazzjonalista għaliex huwa politiku diċenti ħafna, jaf jitkellem. U għall-pajjiż ukoll. U għall-pajjiż, eżatt. Però David Stellini meta telaq mill-ġob li kellu fi Brussell jaf għalli ma pakkett kien ġej. Ġifiri, il-deċizjoni, il-timing propju issa, naħseb inkunu ġusti jekk ngħidu illi r-raġuni unika għalfej David Stellini se jitlaq mill-Partit Nazzjonalista, naħseb inkunu ġusti jekk ngħidu li dik hija li se jitlaq mill-membru parlamentari, inkunu ġusti mat-telespattaturi jekk ngħidu li dik hija l-unika raġuni, għaliex jiena littra ta' reżenja ta' David Stellini rajta. Fejn qal, imkien ma semma l-aspett finanzjarju hawnhekk, fejn qal li bdieqa llum kelli nieħu deċiżjoni diffiċli fis-sfond ta' klima politika li ma tagħmilx ġieħ il-Maltin u l-Lawċin. Fejn il-firda nazzjonali tirrenja fuq l-għaqda li tant hemm bżonn biex dan il-pajjiż jimxi l qudiem. Jiġifieri dik kienet ir-raġuni prinċipali għalfejn David Stellini ma baqax membru parlamentari u f'dan l-isfond ma nistax jiena ma nirrimarkax il-fatt illi l-membri parlamentari eletti mill-Partit Nazzjonalista meta kellhom jattendu għall-ewwel laqgħa mal-President tar-Repubblika ma marrux, issa x'kienet ir-raġuni ma nafix però ma marrux.
Meta l-Prim Ministru u għadan l-ambjent li David Stellini marriċ kompli jimmilita fih, meta il-Prim Ministru nar il-ħadd meta tħabbret ir-rebħa offra li tal-ħbiberija u qallhom isma' ejjew ninsew dak li għadda, jew ninsew il-passat, ejjew naħdmu flimkien. Jiena sallum il-ġurnata, silenzju biss smajt. Ma smajtx il-membri parlamentari Ewropej jgħidu l-isma' aħna lesti li nimxu flimkien mal-membri parlamentari laburisti u nkomplu naħdmu favur pajjiżna. Sallum il-ġurnata, jiena għadni ma smajt xejn minn. Però anke meta jiena għat l-gvern uħriġt idejja u għat l nsibu soluzzjoni fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma, l-ebda ministru, l-ebda gvern laburista ma ġiwi għajdejja nsibu soluzzjoni. Meta jien fil-parlament din il-ġimma stessat ejja nsibu soluzzjoni għal fil-parlament. Jintkellim u dimġow mitzi, dim il-ministru biex nsibu soluzzjonijiet tal-kontijiet ta' dawlu l-ilma l-nisa dinibatu. U l-ombudsman il-lum qed jgħid li iva ħajtħol fiha. Hemm problema, n-nisa tibatu għandhom kontijiet għolin jekk inti ma tafx. Ejja l-uffiċċju inti jomlok. Kontijiet ta' dawlu l-molin illum qed insemmu. Għanna l-ombudsman, għanna l-ombudsman, isma ta' trita jew nurjomlok, għanna l-ombudsman u koll li għat jgħidinna li u għat jgħid deċizjonijiet u l-gvern mux għat jisma mid-deċizjonijiet li l-gvern għat jgħid li ma jrid jagħmel xejn dwaru. Minat, ejja nsibu soluzzjonijiet għal daw. Ejja naqbdu wkoll id-deċiżjoni tal-Ombudsman u dawk id-deċiżjoni fejn ninsati jkollhom l-inġustizzji, konna uffiċċju l-Parlament, ikonna kumitat il-Parlament u niddiskutuhom. L-ebda gvern għadu ma reaġixxa. Allura naħseb li l-gvern mhux biex fejn jgħidu irridu noħorġu idejna u naħdmu flimkien. Ma kafej tajt l-oppożizzjoni u lesta li tikkopera, għandna bżonn ukoll naraw il-gvern joħroġ idea. Ok, mela ħajkonna nifqu għal-waqfa, ħanniġu lura u nkomplu diskussjoni, għandna iżjed features, iżjed biografiji, iżjed momenti ħelwi.